Numru konsiderevoli ta' karti tal-100 € folots instabu moħbija fil-ħajt tax-xawer tal-akkużat Jordan Azzopardi għal valur ta' 6,700 €. Dan kollu wara li l-Pulizija komplet għaddejja bit-tfittxijiet u l-investigazzjoni tal-każ. Azzopardi jinsab mixlib diversi akkużi fosthom traffikar u pussess ta' droga, ċirkolazzjoni ta' flus folots u pussess ta' armi. Il-ġimgħa kompliet il-kumpilazzjoni tal-evidenza u x-xhieda quddiem il-Maġistrat Doreen Clark fil-konfront ta' Jordan Azzopardi ta' 29 sena u għom ta' 5 tfal minn Bormla. Il-Pulizija xiedu kif fil-handbag tagħha kellha crusher bit-traċċi ta' kannabis fil-waqt li saret ukoll tfittxija fil-post fejn instabbu qar tal-ħġieġ mimli bil-biċċiet tal-kannabis, flus kontanti u xi oġġetti li jintużaw għad-droga. Xedu wkoll 4 persuni li jmexxu ħwienet li jinsabu f'Taslima u San Ġwan. Uħud minn dawn ġew iffrodati b'karti ta' 100 € illi kienu folots waqt li oħrajn indunaw u rrifjutawhom. Il-kumpilazzjoni tkompli l-4 10 ta' April f'nofsinhar.